Il-Fondazzjoni Idejat organizzat laqgħa ta' diskussjoni dwar l-eutanasja. Il-lettur fil-Fakultà tal-Mediċina l-Professur Pierre Mallija tkellem dwar l-importanza li niddiskutu dwar tali suġġetti. Mallija li speċjalizza fl-etika medika tkellem dwar il-fatturi li bidlu l-opinjoni tan-nies fuq pereżempju l-eutanasja. Is-sur Joe Magro li bagħti mill-kundizzjoni tal-multiple sclerosis li tinterrompi l-kuntatt bejn il-moħħ u l-ġisem u li jadvoka favur il-legalizzazzjoni tal-eutanasja stqar li f'każijiet ta' mart terminali wieħed għandu jkollu dritt li jtemm ħajtu. Mhux f'kull każ, insemmilek każ eżempju, jekk ikollok depression le għax jiġi 4 ijiem wara u tgħid imnalla ma għamiltix għax moħħok ma jkunx qed jirraġuna tajjeb. Imma jekk ikun qed bagħti u kull tip ta' tbatija, mhux uġieħ biss, tbatija anke jekk tiġi paralizzat, dik hija tbatija għalija. Naturalment min ikun irid għax min irid ma jiżaħħkix għandu kull dritt. Imma jien nemmen li min irid jużaħħa għandu kull dritt li tkun qiegħda hemmhekk għalih. Min-naħa tagħha, id-dentista Dr. Miriam Xiberras li wkoll tispeċjalizza fl-etika medika qalet li fil-ħajja ma jistax ikollok kontroll fuq kollox. Hija saħqet li wieħed għandu jadatta ċirkostanzi tal-ħajja. Il-ħajja tik li tik ma tkunx taf se jiġi fuqek, jiġifieri mbagħad sta għalina bħala soċjetà illi flimkien nissapportjaw il-xulxin biex ngħinu dejjem il-min ikun vulnerabbli u flimkien ngħaddu minn dik il-kriżi li forsi tolqot il-kull wieħed waħda minnha. Fid-diskussjoni ħadu sehem ukoll il-fundatur tal-ALS Malta Bjorn Formosa kif ukoll il-Viċi Chairperson tal-Assoċjazzjoni Umanitarja Maltija James Buħaġar. Intant, iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Idejat Elaine De Giorgio saħqet dwar l-importanza li bħala fondazzjoni progressiva tixpruna diskussjoni matura fuq livell nazzjonali, anke jekk is-suġġett ikun ikkunsidrat bħala tabu. Inkomplu naraw biex anke aħna bħala Fondazzjoni Idejat dawn is-suġġetti li forsi huma u dawn it-temi li forsi huma kemm xejn diffiċli li niddiskutuhom, inkunu hemmhekk impoġġuhom fuq l-aġenda u niddiskutuhom man-nies.